Alla ħares naqgħu fit-tentazzjoni illi namlu mill-festa ta' Kristu Re festa ta' trionfalizmu, daqs li kieku qed niċċelebraw sultan ta' din id-dinja, imdawwar bil-lussu, bil-glorja, bil-poter, bil-kuruni tad-deheb, bix-xetri, xejn minn dan. Mhux ta' bxejn illi f'dan il-ħadd illi jagħlaq iċ-ċiklu, is-sena taċ-ċiklu liturġiku, il-Knisja tippreżentanna silta mill-passjoni skont San Luqa. Huwa proprju fil-passjoni li nifhmu is-sens illi nsejħu u nqisu lil Kristu bħala s-Sultan tagħna u s-Sultan tal-ħolqien kollu. Inselmilkom u nistedinkom għal 261 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-passjoni ta' Kristu għal 3 darbiet Ġesu jerġa' jgħix it-tiġrib tax-xitan fid-deżert li kien għex fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku tiegħu. Għal 3 darbiet jiġi mġarrab biex juri li huwa Messija billi jinżel fuq is-salib u jsalva lilu nnifsu. Ma Ġesu kien jaf li hu kien mhux il-Messija tal-glorja, mhux xi sultan politiku li kellu jagħlaq u jtemm ħajtu b'xi ġest straordinarju. Ma Ġesu fehem illi hu kien verament sultan fil-fatt illi jobdi ir-rieda tal-Missier. U kif jgħid San Pawl, jobdi sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ir-regalità ta' Kristu tinsab l-ewwel qabel kollox fl-ubbidjenza perfetta tiegħu lejn il-Missier u mbagħad fl-imħabba tremenda tiegħu lejn il-bnedmin. Imħabba li fis-silta ta' San Luqa li sejrin nisimgħu tidher fil-maħfra, fil-fidwa li jagħti Ġesu bil-qawwa tal-ubbidjenza tiegħu fuq is-salib. Il-fatt ir-rakkont tal-passjoni jibda propju bil-kelma ta' Ġesu Missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U fid-dialogu sabiħ li sejrin nisimgħu bejn Ġesu, bejn il-ħalliel hekk imsejjaħ tajjeb u Ġesu, ħalliel li jitolbu b'fiduċja mulej ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Ġesu jwieġeb illum tkun miegħi fil-ġenna. Ġesu huwa sultan fl-ubbidjenza tiegħu sal-mewt tas-salib, fl-imħabba tremenda u l-maħfra li jagħtina permezz tas-salib. U forsi aħna nistgħu niċċelebraw din ir-regalità ta' Kristu billi nieħdu sehem fiha u nagħmluha tagħna. Fl-għarfien u fl-emil tar-rieda t'Alla għalina anki jekk dan spiss jitlob minna is-salib, u fit-tixrid tal-imħabba u l-maħfra li rċevejna permezz ta' Kristu Sultan. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.